Il-President ta' Malta George Vella stqarr illi persuni kbar fl-età għandhom jingħataw kull spazju u fakultà li jkomplu jużaw l-arfin u l-abiltajiet tagħhom għal ġid tagħhom u tal-komunità. Dan intqal mill-President waqt serata Premju Anzjanità Attiva li din is-sena ntrebaħ minn Paċi Marcellino Mikallef. Il-President qal li l-età m'għandix tkun ta' xkiel biex persuna tkompli tinvolvi ruħha u jkollha rwol ċiviku fil-komunità. George Vella innota li entitajiet bħal kunsilli lokali, entitajiet governattivi u għaqdiet mhux governattivi jistgħu joffru opportunitajiet varji biex iħeġġu lill-anzjani jitalmu u jaqsmu l-arfin l-esperjenza fid-dinja tax-xogħol, it-tradizzjonijiet u l-valuri. Fid-diskors tiegħu il-President laqa bisħieħ il-ħsieb ta' dan l-avveniment annwali iddedikat għall-anzjani li juri biċ-ċar l-apprezzament li hemm intasemu għas-soċjetà Maltija tul is-snin. Fosthom Paċi Marcellino Mikallef. Ix-xogħol tiegħi kemm jista' jkun li nkun preżenti ma' kull persuna, li nisma' l-istorja mingħajr ma niġġudika, nipprova nifhem id-dibatija li għaddej minna. Ġenerus iktar mill-poplu Malti fid-dinja ma' ħadd wieħed biss jgħaddih il-poplu Malti Alla, għax ma jridx min jgħaddih fil-ġenerożità. Il-President min naħa tiegħu irrimarka li din is-sena f'din l-attività iddaħlu elementi ġodda għax minn barra premijiet għal persuni anzjani li baqgħu attivi kien hemm ukoll kategoriji għal proġetti jew inizjattivi li setgħu twettqu minn individwi ta' kull età, entitajiet jew organizzazzjonijiet li permezz tal-proġett jew l-inizjattiva tagħhom iffaċilitaw anzjanità attiva.